L-ispazju mhux biss dak li nħarsu lih fis-smewwiet meta jidlam, iżda huwa r-riċerka u l-istudju ta' dak kollu li nsibu madwarna. Ħafna minna ma nifhmux it-teknikalitajiet assoċjati ma' dan il-qasam, però l-ispazju jolqod b'xi mod jew ieħor lil kull wieħed u waħda minna. Isem Malta messma l-ispazju darbtejn meta ttellaw fl-ispazju biċċiet tal-ġilda minn saqajn ta' Maltin li għandhom id-diabete. Dan sar biex jiġi studjat il-mod kif il-batteriji jaġixxu għall-ambjent aħrax li hemm fl-ispazju, ambjent ferm differenti minn dak li nsibu fil-laboratorji fid-dinja. Iltqajna mal-professur Joseph Borch li spjega li dan huwa biss il-bidu għax l-ispazju jista' jwassal għal firxa usa ta' esperimenti mediċi oħra. Aħna sena ilu intbatet l-ewwel missjoni minn Malta ħnitek ġewwa abbord l-istazzjon spazjali, proġett Malet 1, u di tirrigwarda riċerka fuq diabete type 2, speċjalment fuq l-ulċir tas-saqajn, fejn inti għandek mikrobi li jinfettaw il-ġrieħi ta' dawn in-nies, ħafna drabi ġieli l-mediċini mhux biżżejjed biex jitfiequ u jgħaddu minn kirurġija biex jitneħħew partit miswaba jew parti mis-sieq. U dan l-esperiment l-użu tal-ispazju huwa waħda mill-lodda li nużaw. Aħna għandna ħafna riċerka għaddejja fl-Università u fl-isptar u permezz tal-ispazju qegħdin nużaw ammont ta' laboratorji li mhux possibbli nużawhom lokalment. Tkellimna wkoll mad-direttur eżekuttiv tal-kumpanija Arcafort, Gordon Grech. L-Arcafort hija kumpanija tat-teknoloġija tal-informazzjoni li toffri diversi servizzi fejn jitlu l-internet u telekomunikazzjoni li forsi n-nies ma jarawx u ma jistgħux imissu b'idejhom. Però s-servizzi tagħhom jagħmlu differenza fil-ħajja tan-nies. Gordon Grech irrimarka li qed isir żvilupp kbir fejn tidħol it-teknoloġija fl-industrija tal-ispazju u fl-Arcafort jaraw kif jistgħu jiffaċilitaw l-aċċess propju għar-riċerka fl-ispazju. Huwa qal li l-Arcafort dejjem tagħti l-kontribut tagħha għar-riċerka li għandha potenzjal tagħmel differenza u dan ma jkunx possibbli mingħajr l-aċċessibilità tal-ispazju. Arcafort ilha waqfa numru ta' snin, tajjeb u dejjem rajna kif nistgħu nagħtu kontribut lejn riċerka lejn proġetti li huma interessanti u dawn l-affarijiet kollha. Ovvjament dejjem rajna l-potenzjal li di tista' tiżviluppa f'xi ħaġa iktar fit-tul. Aħna bħala kumpanija focused fuq B2B ħanajdu hekk. Però naħdmu ħafna fuq telefonija pereżempju, komunikazzjoni, għandna data center hawnhekk fejn nkunu qegħdin inżommu ċertu informazzjoni ta' ċertu klijenti nipproċessaw l-informazzjoni, ġifieri forsi x-xogħol li nkunu qed nagħmlu aħna ma jkunx qiegħed daqshekk jidher, però n-nies hemm barra u l-klijenti tagħna jkunu qegħdin imissu miegħu u jagħmlu użu minnu kuljum. Dan l-aħħar Gordon Grech kien parti minn delegazzjoni Maltija immexxija mis-Segretarju Parlamentari Kita Zzopardi-Tanti li huwa responsabbli mill-politika spazjali ta' Malta waqt diskussjonijiet li saru fl-Istati Uniti. Id-diskussjonijiet ma' SpaceX, kumpanija ewlenija ta' titjiriet spazjali li kisbet sensiela ta' suċċessi, saru bħala parti mill-proċess ta' konsultazzjoni dwar il-liġi Maltija dwar l-ispazju li se tiġi ippubblikata is-sena d-dieħla.